L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's tat rating ta' A2 għall-ekonomija Maltija. Din hija klassifikazzjoni li Malta kellha f'Lulju ta' sentejn ilu qabel il-pandemija u għall-aħjar rating miksub minn pajjiżna minn Settembru 2011. F'rapport, l-esperti tal-Moody's qalu li wara d-daqqa inizjali li tat il-pandemija, l-ekonomija Maltija reġgħet tikber din is-sena brata ta' 3.5%. Intqal li dan sar anke minkejja li l-andament fis-settur turistiku għadu mhux sostnut. Dan f'kuntest li pajjiżna jaċċetta turisti li huma kompletament imlaqma kontra l-COVID-19. Hawn nissemma wkoll li pajjiżi oħra għadhom ferm wara Malta fejn jidħol it-tilqim. Moody's qalet ukoll li kien hemm żieda fid-dejn nazzjonali. Dan front lajnuna kbira li tal-gvern li negozji u lill-familji biex jilqgħu għall-impatt mill-pandemija. Madankollu b'referenza għal dak li l-Prim Ministru Robert Sabela kien isemmi bħala war chest il-qagħda finanzjarja hija waħda sostenibbli. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu nnotat ukoll ir-reżiljenza tal-banek. L-esperti ta' Moody's magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd tkellmu wkoll fuq id-deċiżjoni ta' Task Force Azzjoni Finanzjarja l-FATF. Hawnhekk qalu li pajjiżna jeħtieġ jibqa' jibni fuq dak imsemmi fi kliemhom bħala track record fir-riformi kbar li daħal il-Gvern Malti fl-aħħar xhur. Fil-fatt intqal li l-FATF u l-Manival irrikonoxxew il-progress li sar fil-qafas regolatorju f'pajjiżna. Intqal li issa huwa importanti li dawn ir-riformi jingħataw spint oħra b'aktar infurzar. Fis-stqarrija, il-Gvern Malti qal li b'kuntrast ma' dak li sostni l-Oppożizzjoni, skont il-Moody's pajjiżna għandu profili b'saħħtu ta' governanza. Dan fil-waqt li jingħad mod ċar li deċiżjoni li pajjiżna jkollu rating ta' A2 ġejja wara li taħt l-amministrazzjoni ta' Robert Sabela pajjiżna indirizza kwistjonijiet marbuta mal-istituzzjonijiet. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Sabela nnota dak li qalu l-esperti ta' Moody's u saħaq li dan ir-rapport ġie wara r-reżiljenza fl-ekonomija Maltija u riformi istituzzjonali. Brabta ma' dan ir-rapport ta' ċertifikat pożittiv ieħor għall-ekonomija Maltija wara dawk ta' Fitch u DBRS, il-Gvern tenna determinazzjoni li jkompli jsaħħaħ il-governanza tajba u li jwettaq il-pjantazzjoni maqbul mal-FATF. Il-Gvern qal li dħul tal-Gvern diġà ritorna l-livell ta' qabel il-pandemija u anke permezz ta' fondi Ewropej fi żmien li ġej ser ikun hemm tisħiħ fil-finanzi pubbliċi. Dan wara li l-politika fiskali tal-Gvern waslet biex pajjiżna għandu l-inqas numru ta' nies qiegħda fl-istorja.